Il-ġimgħa għal-ħabta tal-11:15 filgħodu fil-port il-kbir daħal il-vapur MV Bridge li telaq minn Benghazi u miżurata fil-Libja. Abbord dan il-vapur kien hemm 800 Filippin, 5 Maltin u jidher li kien hemm ukoll xi ħaddiema oħra ġejjin minn pajjiżi differenti. Il-Maltin abbord aċċettaw l-offerta li jitilgħu fuq dan il-vapur wara arranġamenti li għamel il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin Malti mal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin tal-Filippini li aċċetta li abbord dan il-vapur ikunu jistgħu jitilgħu Maltin li jridu joħorġu mill-Libja. Il-maġġoranza tal-Filippini li jażlu biex jitilqu mill-Libja kienu jaħdmu fi sptarijiet kif ukoll f'impjanti taż-żejt. Sa dan it-tant il-Gvern Malti għadu sa issa għaddej bil-ħidma biex jassisti lil Maltin li baqgħu il-Libja. Il-wasla tal-Filippini f'pajjiżna huwa wieħed mill-eżerċizzji li l-Gvern Malti għamel ma' numru ta' pajjiżi li talbu l-għajnuna tiegħu fil-ħruġ taċ-ċittadini tagħhom mill-Libja. Saħansitra l-Gvern Malti diġà rċieva ringrazzjamenti uffiċjali b'rikonoxximent għal din l-għajnuna mill-Ingilterra, iċ-Ċina, il-Korea t'isfel, il-Filippini u l-Indja. Iċ-ċittadini Filippini li waslu Malta illum se jibqgħu fuq il-vapur sakemm jasal il-ħin biex dawn imorru l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta biex minn hemmhekk jaqbdu t-titjiriet lura lejn pajjiżhom. One News huwa infurmat li l-ħaddiema Filippini se jinżlu minn fuq il-vapur għal ħabta ta' 8:30 ta' filgħaxija.